4 minn kull 5 adolescenti f'Malta li għandhom bejn il-15 u 16 sena qalu li jsibuha faċli li jixtru jew jiksbu l-alkohol. Dan joħroġ f'riċerka li ssir kull 5 snin fil-pajjiżi Ewropej magħrufa bħala ESPAD li titmexxa f'Malta mit-tim ta' riċerka tal-Fondazzjoni għal Servizzi ta' Ħarsien Soċjali, l-FSWS. L-istudju wera li waqt l-użu ta' sustanzi baqa' aktar baxx meta mqabbel max-xorb, il-perċezzjoni li l-kannabis hija faċli biex tinkiseb qed tiżdied. Id-direttur ta' Setqa Charles Sherry qal li ħafna xejriet juru użu akbar fost it-tfajliet, inkluż l-alkohol, il-kannabis u l-sigarettes. Ħareġ ukoll li t-tfajliet għattaw ħafna aktar ħin fuq il-medja soċjali u dan qed iħalli impatt fuq il-burdata tagħhom. Żied jingħad li s-subien għattaw ħafna ħin fuq il-lob tal-kompjuter. Il-fatt jibqa' li qed jitqatta' ħafna ħin kemm fuq il-medja soċjali u anke fuq il-lob elettroniku u dan qed iwassal anke l-tibdil fil-burdata fost affarijiet oħra u inqas ħin fejn iż-żgħażagħ jinteraġixxu anke ma' xulxin b'mod soċjali. Il-kap eżekuttiv tal-FSWS Alfred Grixti innota kif il-fondazzjoni għandha servizzi speċifiċi għaż-żgħażagħ kemm preventivi u anki għal dawk f'kura alternattiva jew bi problemi ta' vizzji. Li nixtieq nara anke biex norbota ma' dan li qegħdin nagħmlu llum it-tnedija tar-rapport tal-ESPAD meta jħallu l-iskola dawn. X'nistgħu nagħmlu bħala riċerka għal żmien fit-tul dak li bl-Ingliż isejħulu longitudinal study biex naraw dawn la jitilqu mill-iskola mill-istudju kif iqattaw il-ħin liberu tagħhom, kif jissoċjalizzaw u x'qed jikkonsmaw. Il-Ministru Michael Falzon innota kif dan huwa l-ewwel studju tal-ESPAD li sar wara l-pandemija tal-COVID u wara bidliet fil-liġi dwar il-kannabis. B'kollox ġew mistħarġa aktar minn 2800 tfajla u ġuvni Malti ta' 15 u 16 sena.